F'inizjattiva li issa daħlet fis-sitt sena tagħha l-ħaddiema tal-forzi tal-ordni reġgħu ikkonfermaw l-impenn soċjali tagħhom meta ġabru qasmu provvisti ta' ikel li ġie miġbur waqt inizjattiva ta' solidarjetà f'diversi djar residenzjali madwar Malta. Magħhom ingħaqad ukoll il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri. Din l-inizjattiva għandha lan li tgħin lil dawk l-aktar fil-bżonn filwaqt li tkompli ssaħħaħ il-valuri tas-solidarjetà, l-ġenerożità u anke responsabbiltà soċjali. Il-postijiet magħżula huma djar ta' tfal ċentri li jassistu vittmi ta' violenza domestika bħal Dar Milja, Dar Sagra Familja Sorijiet f'Dar San Giuseppe f'Ħażabbar u Sorijiet tal-Ursolini f'Talpjetà. Ingħatat assistenza wkoll lill-Laboratorju tal-Paċi f'Ħalfar immexxi minn Patri Dionisju Mintoff. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri faħħar din l-inizjattiva u ringrazzja lil ħaddiema kollha għall-impenn tagħhom u sostna li din hija xhieda ċara tal-qalb u sens ta' solidarjetà li dawn in-nisa u l-irġiel ġorru magħhom mhux biss fil-ħarsien tas-sigurtà tal-pajjiż iżda wkoll fil-ħarsien tad-dinjità u l-benesseri ta' dawk li l-aktar għandhom bżonn l-għajnuna.